Ma kienx utilizzata, ma kellha ebda valur ekonomiku fil-fatt, ma naħseb li kienet ħaġa tajba li ġiet żviluppata. Din l-iskola, l-ITS, fil-fatt l-ewwel ħaġa tat għal met eluf ta' studenti u ta' żgħażagħ. U t-tieni ħaġa li hija iktar importanti, tajna permezz tal-ITS esperjenza barra minn Malta. Il-turizmu mhux tal-gvern, il-turizmu huwa tas-settur privat. U l-gvern u s-settur privat irridu jaħdmu flimkien, irridu jaħdmu għalenija biex il-gvern jikkrea u joħloq iċ-ċirkostanzi u l-atmosfera. Għandek żewġ lukandi ta' 5 tilel li ovvjament qegħdin jiġġeneraw ċertu dħul, apparti minn hekk iż-żewġ lukandi għandhom xogħol jagħmlu xogħol ieħor li mhux l-akkomodazzjoni tat-turisti biss. Dak li jkun l-investitur li ħajibni, li ħajamil entrapriża għal-qasam għas-settur tat-turizmu, kellu moħħhom jistrieħ li dan darba japplika biex ikollu provvista tal-ilma, kien ser ikollu provvista tal-ilma bħalma fil-faġġara. Ridna waħda li tieħu l-baħar minna oħra ta' Malta, kollok problema b'xi żejt fil-baħar, għandek ċans li reverse osmosis l-impjanti jagħlaq, u allura inti trid l-impjanti jkunu jiffaċċjaw naħat differenti. Kiekum ma ħadniex dak id-deċiżjonijiet illum il-pajjiż għadu lura da skemm sibnieh. L-affarijiet kienu huma parti tajjeb mix-xogħol kollu il-gvern għaqli nazzjonista għamel, ippjana, ħadem u wettaq mod sostenibbli ħalli l-industrija tat-turiżmu innaħħula kemm jista' jkun mixkil li kellha